Is-sitħat ta' żmien ta' matul is-sena. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Levitiku. Il-mulej kellem lil Mosè u lil Aaron u qalilhom: meta xi ħadd ikollu fil-ġilda xi qxur jew xi bużżieqa jew xi teba' bajda qisha ġerħa tal-ġdiem, jeħdu għand Aaron il-qassis jew għand xi ħadd minn uliedu l-qassisin. Il-marid bil-ġdiem għandu jilbes ħwejjeġ imqatta u jħalli rasu mikxufa u jitatta sa geddumu u jgħajjat: imniġġes, imniġġes. Kemm idum marid ikun miżmum b'imniġġes li hu u jgħix waħdu f'postu barra mill-kamp. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Int kenna lija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Ħin il-bniedem li ħtijietu maħfura, li għandu dnub tiegħu mistur. Ħin il-bniedem li ebda ħażen ma jgħodlu l-mulej u ma għandu ebda erq f'qalbu. Int kenna lija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jien għedt quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u int ħfirt lil ħażen tad-dnub tiegħi. Int kenna lija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Għajtu bil-ferħ intom il-koll ta' qalbkom safja. Int kenna lija, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Korintin. Ħuti, sew jekk tieklu, sew jekk tixorbu, tagħmlu x'tagħmlu, għamlu kollox għall-glorja ta' Alla. Tkunux ta' tfixkil la għall-Lut, la għall-Griegi u lanqas għall-Knisja ta' Alla. Hekk jiena noġob lil kulħadd f'kollox, bla ma nfittex l-interessi tiegħi, imma tal-ħafna biex isalvaw. Ixbħu lili bħalma jien niġbaħ lil Kristu. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa. Inxteħet arkub tgħid qudiemu u qallu: jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena, Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: irrid, kun imnaddaf. U minnu fih l-lebra marritlu u ġismu ndaf. U widbu bisħieħ, batu malajr u qallu: qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur uri ruħek lill-qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex tkun ilhom ta' xhieda. Iżda dak, meta telaq, beda jxandar ma' kullimkien u jxerret l-aħbar. Hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' iżjed jidħol bid-djar, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kullimkien. Il-kelma tal-mulej.